Għaf maddilek il-ħsieb dawn il-ħafna mistoqsijiet Mawx li bħalhom sejjer intissib Mux li huwa daqshekk sempliċi Li ftit nifhem l-aħjar sitwazzjoni Naqqas xi ftit konfużjoni Jinqatt ma rid ngerfix aktar ma jgħaddi żmien Pitturi Sbieħ Skulturi f'ajruplani żgħar jtajru n-nar Bejn is-smewwiet jitfgħu il-ħġieġ ta' ħsibijiet li saħru n-nies Pitturi Sbieħ Skulturi f'ajruplani żgħar jtajru n-nar Bejn is-smewwiet jitfgħu il-ħġieġ ta' ħsibijiet li saħru n-nies Jek tifhem trid biżiet tipprova issegwi dak kliem pjuttost sfukat li xejn huwa edukat li kemm trid inqajjem dal-punti ta' ġid inżid kemm nista' tqabbilek sempliċi kliem xejn tqili jibda jtib Pitturi Sbieħ Skulturi f'ajruplani żgħar jtajru n-nar bejn is-smewwiet jitfgħu il-ħġieġ ta' ħsibijiet li saħru n-nies Pitturi Sbieħ Skulturi f'ajruplani żgħar jtajru n-nar bejn is-smewwiet jitfgħu il-ħġieġ ta' ħsibijiet li saħru n-nies Skulturi f'ajruplani żgħar jtajru n-nar bejn is-smewwiet jitfgħu il-ħġieġ ta' ħsibijiet li saħru n-nies Pitturi Sbieħ Skulturi f'ajruplani żgħar jtajru n-nar bejn is-smewwiet jitfgħu il-ħġieġ ta' ħsibijiet li saħru n-nies